Ħajjitna nbidlet mill-lejl għan-nar. Klim Noel Attard, Mr. Noah, tifel ta' 10 snin li ftit ta' xurilu sar magħruf li għandu diabete. Noah huwa fost il-madwar 160 tifel u tifla bid-diabeti ta' tip 1 f'pajjiżna li mix-xahar li għadda bdew igawdu minn patches b'xejn li jissorveljaw il-livell ta' zokkor tagħhom. Mr. Noah spjegalna li f'Settembru li għadda ibnu spiċċa l-isptar wara li kellu zokkor f'livell ta' 29.5. Hemmhekk sar magħruf li huwa diabetiku. Spjega li dan kien xokk kbir għall-familja, imma sabu support kbir mill-isptar u minn hemmhekk bdiet it-triq biex jadattaw. Konna namlu bil-blood glucose machine, ġifiri taqqablu subajħ, toħroġ qatra dem u jkollok magna li ħaturik irridik ta' zokkor dak il-ħin. Ġifiri dik speċjalment fl-ewwel ġenet konna namlu ilu 10-15 darba kuljum tal-inqas. X'konna namlu lu qabel l-ikel, sija wara li jikol, jekk ħajamel sports, jekk ħajmur il-baħar, bil-lejl konna qajmuh darbtej bil-lejl biex namlu ilu, ġifiri dik kienet il-kura li kellna dak iż-żmien. Mix-xahar li għadda l-Gvern beda joffri patches b'xejn li jagħtu monitoraġġ fuq il-livell ta' zokkor 24 siegħa kuljum. Mr. Noah spjega li dan l-apparat jitwaħħal fuq id jew żaq it-tifel u jevitalu ħafna skumdità, imma mhux biss. Apparti li inti ħajtik ridin kull 5 minuti mela qed jiplot telegraf u qed tara trend li importanti qed tara zokkor xtila jew zokkor x'nieżel, ħajjiwarnjah jekk ikun nieżel, ħajjiwarnjah jekk ikun tiela. U inti tista' tieħu action skont dak li qed jiġri in real time. Dan kollu jikkonfermah iċkejken Noah. Dal-apparat li għandi biddilli ħajti għax daka meta jkolli zokkor baxx minflok noqgħod intaqqab subajja l-ħin kollu meta u ma nkunx naf li għandi zokkor baxx. Imħabba dan l-apparat nista' ikolli reading kull 5 minutes, allura nkun nista' nara minflok intaqqab subajja u jekk ikolli baxx jew għoli ħajdoq. Mr. Noah qalilna li l-isbaħ ħaġa ta' dan l-apparat hija li ibnu jkun jista' jkompli bħajtu b'serħan il-moħħ għal kulħadd. Aħna l-ġenituri tiegħu qed naraw ukoll dak li qed jaraw ġifier jekk qiegħed l-iskola. Aħna qed naraw x'inhu jiġri, jekk mar mal-ħbieb mar bir-rota, jiena naf li t-tifel hi sejf għax qed nara reading, naf li ħajdoqlu, jekk daqlu niżel it-zokkor għandu ġjuż miegħu jew ħalib jew ħelwa ħajoħodha u ħajerġa' jiġi normali. U appella lill-iskejjel biex jadattaw u jifhmu li dan huwa apparat mediku li filwaqt li jissalvagwardja s-saħħa tat-tfal jagħti wkoll serħan il-moħħ lill-edukaturi li ma jkollhomx għalfejn jinkwetaw jekk ikollhom studenti diabetiċi.